Il-Partit Laburista għalli jistenna li l-Europarlamentari Nazzjonalista Peter Aġus jagħmel apoloġija pubblika wara l-qabad jikdeb mill-Aġenzija Ewropea ta' kontra il-frodi l-Olaf. Aġus instab li jagħmel allegazzjonijiet infondati wara investigazzjoni li saret mill-Olaf u li ma sabet l-ebda abbuż minn fondi Ewropej għal bini ta' razzett tan-naċ. Il-Partit Laburista enfasizza li għalih din l-inġieba mhix aċċettabbli. L-erba' sar magħruf kif Peter Aġus kien gideb meta f'Marzu li għadda ftaħar li rapporta lill-iżviluppatur kertbu ħaġa lill-Olaf u allega li dan uża ma' 360,000 euro minn fondi Ewropej biex jibni villa fin-Naxxar minflok razzett tan-naċ li għalih kienu assenjat il-flus. Rapport mit-Times dak iż-żmien ukoll kien kixef din il-falsa stikka ta' Aġus wara żjara fir-razzett innifsu. Minkejja dan Aġus għażel li persisti bil-gidba tiegħu bilan li jikseb xi vantaġġ politiku qabel eventwalment ġie elett fil-Parlament Ewropew. Fi stqarrija il-Partit Laburista kompla li wieħed jistenna li l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech ukoll ma jibqax sieket quddiem gidba minn membru parlamentari Ewropew tiegħu u jġelu jagħmel apoloġija. Din hi l-inqas ħaġa li jista' jagħmel Grech jekk irid juri li jmexxi u mhux imġiel imexxi kif jgħidulu tenna il-Partit Laburista waqt li żied li l-poplu jistenna aktar serjetà mir-rappreżentanti tiegħu fil-ħidma tagħhom kemm f'Malta kif ukoll fil-fora internazzjonali.